In-negozjant Yorgen Fenech ta' 38 sena li qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin waqqa l-mandat ta' inibizzjoni fil-qorti li fetaħ kontra l-Kap tal-iskwadra tal-omiċidji Keith Arnaud. Nhar il-ġimgħa huwa mar il-qorti u tkellem mal-ġurnalisti fejn ilmenta biex l-Ispettur Arnaud jitneħħa mill-każ u ma jkomplix jinvestigah. Dan anke jekk kien ilu 10 ijiem jinterroga lil Fenech. Yorgen Fenech permezz tal-avukati Marion Camilleri mill-uffiċċju ta' Franco De Bono u L Caruana Galizia mill-uffiċċju tal-familja De Marco għamlu diversi allegazzjonijiet fil-konfront tal-Ispettur Arnaud. Fosthom dwar l-impjieg li għandha l-mara tal-Ispettur Arnaud f'Infrastructure Malta. Hija bdiet taħdem bħala segretarja mal-Aġenzija wara sejħa pubblika u wara li għaddiet b'suċċess minn intervista. It-tnejn filgħodu l-imħallef Miriam Heyman kellha tagħti d-deċiżjoni tagħha dwar jekk l-Ispettur Arnaud għandux ikompli jmexxi l-investigazzjonijiet f'dan il-każ bħala l-investigatur ewlieni f'dan l-omiċidju. Iżda l-avukati ta' Fenech 3 ijiem biss wara marru l-qorti u rtira l-mandat ta' inibizzjoni li fetaħ kontra l-Ispettur Arnaud. Intant, l-aħwa Alfred u George De Giorgio fetħu protest ġudizzjarju l-qorti oġġezzjonaw għal maħfra presidenzjali li ngħatat lil Melvin Thoma. Huma ġew arrestati sentejn ilu u qed jiġu akkużati li boġġew u attivaw il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Nhar it-tnejn Melvin Thoma ta' 41 sena ingħata l-maħfra presidenzjali mill-President tar-Repubblika sabiex jikxef dak kollu li jaf dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u reati oħra li kien involut fihom. Thoma mistenni xetna l-erba' fil-konfront tal-aħwa De Giorgio u Vince Muscat. Huma ġew arrestati f'Diċembru ta' sentejn ilu mill-Ispettur Keith Arnaud, 50 jum biss wara li nqatlet Daphne Caruana Galizia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.